Ninsab hawnhekk fuq dan il-park fi Pjazza San Giorgio fejn proprju ftit tal-ħin il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat indirizza lil folla illi nġabbret, folla illi ġiet minkejja x-xita qawwija u rrat illi faqa. Ta' min jgħid li l-Prim Ministru Joseph Muscat semma il-fatt illi dan il-pajjiż ingħata nifs ġdid u minn hemmhekk semma l-oqsma kollha illi fihom il-pajjiż f'dan l-aħħar sena għamel progress. Sena ilu permezz ta' dritt tal-vot il-poplu wera biċċar il-bidla li pajjiżna kellu bżonn. Eluf ta' Maltin u Għawċin kitbu l-istorja tal-pajjiż. Sena wara joħroġ biċċar li pajjiżna għandu gvern li qiegħed fuq in-naħa tajba tal-istorja, filwaqt li ħaddieħor jieqpa l-partit tal-impossibbli. Dan stqarru Joseph Muscat fl-attività politika fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta. Il-Prim Ministru stqar li għatandu l-istess enerġija daqs sena ilu. Imma nassigurakom illi għandi l-istess enerġija li kelli ħallum sena. L-istess enerġija illi tajtuni intom bil-vot tagħkom. L-istess enerġija li mmexxi lil dan il-pajjiżna l-qudiem. Din l-enerġija waslet biex xejnet kull negattività min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Child care b'xejn ma tistax issir kif qed jgħidu din, ħassir. Kienu jgħidulna ħajnaqsu l-income tax ma jistgħux jagħmluha dawn, ħassir. Kienu jgħidulna tnaqqis fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma ma jistgħux jagħmluha u ħassir dan ix-xahar. Dan il-gvern mal-ewwel xammar idejh. Żamm l-affarijiet li kienu sejrin tajjeb iżda biddel fejn kien hemm ħażin. Illum l-Unjoni Ewropea stess qed tgħidilna li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna qed jiżdied brata qawwija. Dak li ma għamilx ħaddieħor f'25 sena aħna bdejna nagħmluh fit-12 xahar biss u fadal ħafna aktar xi nkunu qegħdin inwettqu għal ġid tal-pajjiż. Dan huwa pajjiż fejn għandna gvern illi qiegħed ikun fuq in-naħa it-tajba tal-istorja. Gvern illi qed iwettaq il-bidliet mingħajr biża'. Ħaddieħor sar il-partit tal-impossibbli li xejn ma jista' jsir. Star li 4 snin oħra il-poplu se jerġa' jkollu l-għażla f'idejh u jrid li tintwera l-istess ħeġġa biex il-poplu jivvota l-Partit Laburista, l-aktar partit b'enerġija meħtieġa l-progress storiku illi qed jagħmel pajjiżna. Kienet il-kisba ta' poplu li leħnu irriet sewwa. U min għalih li ħaqata bir-reda tas-sena li għaddiet għadu mara xejn x'għad irid jiġi. Għadu mara xejn x'għad